Insellimlek mir-kassar hawnhekk bil-kodba ara ġejja x-xemx għalik u xemx l-kwiżż nikkomunikaw. Żewġ kodba li jorbtu flimkien għaliex it-tweġibiet ta' xemx l-kwiżż nikkomunikaw jinsabu fil-ktieb bil-stickers ara ġejja x-xemx għalik. Ninsabu fil-paġna tal-l-B, l-sticker li daħħalt hija tal-banana u sibt stampa ta' barri. Bħas-soltu taħt il-B, l-B kbira u żgħira ikonna silta jew inkella il-poeżija, silta ta' poeżija ta' bil-Malti, din hija ta' Ballun tal-Lasktu u it-taqbila dejjem tgħinna għaliex nisimgħu il-Malti tajjeb. Imbagħad fin-nofs ikonna nota fuq il-kitba din tgħidilna illi l-B hija qamrija u tieħu l-artiklu il u aqta' sink taħt il u erġa' ikteb il-kliem. Dan il-kliem li qed nitkellmu fuq huma dawn it-12 kelma li żidtilhom hawnhekk bl-artiklu u isfelnet għandna it-tlet ismijiet li rridu niktbuhom bil-B kbira, Bertu, Borda u Brażil. Imma ngħaddu għal dan il-kliem ġdid illi aħna għandna bżonn nitgħallmu naqrawh u naraw xi jfisser. Poġġejthom fuq il-laptop dawn it-12 il-kelma u għamilthom forma ta' għamilthom f-Sillabi. Qegħdin naraw banda, bejt bib, bosk bidwi bitħa, berqa but banju, brimba bank wewsa. Ninnotaw illi għandna għandna 5 kelmiet li huma sħaħ mingħajr ma qsamthom u għamilthom bit-tipa skura. Għandna bejt, bib, bosk, but u bank. Dawn il-5 kelmiet ma naqsmuhomx f-Sillabi għaliex għandhom vokali waħda. Issa ngħaddu għall-kwiżż ħalli tkunu tafu dawn il-kliem xi jfissru. L-ewwel waħda hija dan l-insett jagħmel l-anqbut. Minflok foresta ngħidu dan ir-raġel jaħdem l-għalqa, ninħasel ġodan minflok nieħu xawer u fil-festa toħroġ iddoq il-marċi. Imbagħad għandna fejn nitilgħu biex nonxru. Imbagħad għandna is-sentenza parti mid-dar arjuża u id-dawwal. Il-maħbubin jippreferu din minn tan-nieqa. Tixel qabel ir-rada. Issibu fil-ġlekk għal-maktur li jidher. Fil-ġnien biex impoġġi fuqu u l-aħħar waħda bibien huma ħafna imma wieħed ngħidulu. Mela dawk kienu nittama li ġibtuhom kollha tajbin u ġvera mhux ma kinux tqal u nittama li ġibtuhom tajbin u tippruvaw din is-sistema tas-Sillabi biex taqraw u s-sistema tal-kwiżż biex tifhmu aħjar. Grazzi.